bdew igergru fuqu għax kien qal jiena hu il-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu dan mhuwiex Ġesu bin Ġuseppi li l-missieru u l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qiegħed jgħid jiena nżilt mis-sema? Ġesu weġibhom: toqgħodux tgorru bejnietkom. Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li bagħtni ma jiġbdux lejja, u jiena inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd attra lill-missier ħlief dak li hu minn Alla, u dan li ra lill-missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Missirijietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu il-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jiena hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Alla joffri lill-poplu tiegħu il-ħajja bl-abbundanza, imma aħna nistgħu nitilfuha. Liema huwa l-ħobs tal-ħajja li Ġesu joffrilna? Fi żmien Ġesu, diversi nies qalu: kif jista' Ġesu li hu biss bin il-mastru daxxa jagħmel dak li qed jgħid, jiġifieri jagħtina ġismu u demmu bħala nutriment li jagħtina l-ħajja ta' dejjem. U staġbu bih. Fi żminijietna wkoll issib min igorr u jikkritika u jgħid: imma li tiekol il-ġisem u tixrob id-demm ta' Ġesu fl-Ewkaristija mhux xi ħaġa li tallimna meta konna żgħar. X'relevanza għad għandha llum fi żmien meta n-nies tat importanza lix-xjenza li tipprova b'mod materjali dak kollu li hawn madwarna. L-istess bħal uħud min-nies ta' żmien Ġesu, hemm ukoll dawk li fi żminijietna jinsew li Ġesu huwa Alla u li għalih xejn ma hu impossibbli. Hemm oħrajn imbagħad li jaċċettaw il-preżenza ta' Ġesu fl-Ewkaristija, imma l-fidi tagħhom hi dgħajfa. Oħrajn jgħidu li jemmnu, imma l-azzjonijiet tagħhom jinnegaw dan l-istess twemmin. Huma ma jirċevux lil Ġesu daqshekk spiss daqskemm jistgħu. Jistgħu wieħed jimmaġina bniedem bil-ġuħ fil-pajjiżi tat-tielet dinja li hu għażin wis biex imur iġib ħobża offruta lilu bla ħlas. Uħud mill-insara jirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija bi gratitudni u ringrazzjament. Oħrajn jaħsbu li qegħdin jagħmlu favur lil Kristu jew lis-saċerdoti tiegħu. Numru ta' nies ftit jibbenefikaw minn nutriment spiritwali li Ġesu fl-Ewkaristija irid jagħtina għaliex jersqu għat-tqarbin b'nuqqas ta' ħsieb u preparazzjoni. Hemm imbagħad dawk l-insara li jarfu li l-ħobs imqaddes li nirċievu minn fuq l-artal tal-mulej huwa Ġesu innifsu li jsomna b'saħħitna u ħajjin fruħna minn issa u għal dejjem fl-eternità. Inti x'tip ta' atteġġament qed tieħu lejn Ġesu ħaj fl-Ewkaristija
li kontinwament jistiednek biex tgħix bih. Mulej Ġesu, inti il-veru ħajja tagħna li tgħixna f'dan iż-żmien u għal dejjem fl-eternità. Għamel li dejjem infittex lilek li inti l-ħobbs li nżilt mis-sema u li nsib fik in-nutriment u l-qawwa li għandi bżonn biex inħobbok u nservik b'qalbi kollha. Għamel li dejjem ngħix fil-ferħ, fil-paċi u fl-unjoni mal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, fi żmien ta' issa u f'dak li ġej. Amen.